F'dawn l-aħħar xartiem 11-il xufier inqabdu jsuqu taħt l-influwenza tal-alkoħol. Dan tħabbar fi stqarrija mill-pulizija kif dawn l-aħħar jiem saru aktar minn 170 road checks fejn fihom twaqfu aktar minn 4,000 u 700 vettura u b'kollox inħarġu aktar minn 400 taħrika. Dan ifisser li l-maġġoranza assoluta tas-sewwieqa kienu konformi mar-regolamenti ta' traffiku, iżda fejn ma kinux, ittieħdet azzjoni immedjata u nħarġu it-taħrikiet kif meħtieġa. Intqal li l-preżenza tal-pulizija f'diversi toroq madwar pajjiżna permezz ta' dawn l-ispezzjonijiet ta' traffiku wassal biex għal sena oħra matul il-jum tal-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena it-toroq Maltin kienu ħilsa minn inċidenti serji ta' traffiku. Xi ħaġa li anke ġiet innutata mill-Ministru għat-Trasport Chris Bonet u li ringrazzja lil pubbliku ġenerali li użaw it-toroq tagħna bil-galbu u rrispettaw lil xulxin. U ringrazzja wkoll il-Transport Malta tal-kampanja li saret fi żmien dawn il-festi Am I OK to Drive? U anke l-uffiċjali li wettqu spezzjonijiet matul il-lejl li għadda. Sadan it-tant aktar minn 85 taħrika nataw fuq veloċità eċessiva, hekk kif uħud minn dawn l-ispezzjonijiet intuża l-speed gun. Apparti minn hekk kien hemm kontravenzjonijiet għal sewwieqa li nqabdu jsuqu mingħajr il-liċenzja mwaħla, użu ta' mobile phones waqt is-sewqan u sewwieqa mhux lebsin iċ-ċinturin tas-sigurtà. Numru ta' vetturi ġew ukoll irmunkati għax is-sewwieq ma ppreżentax liċenzja valida. Minn barra dawn l-ispezzjonijiet f'diversi lokalitajiet il-pulizija qasmu wkoll materjal edukattiv biex jekk wieħed se jixrob ma jsuqx. Dan il-materjal tpoġġa fost oħrajn fuq vetturi parkjati. Kelliem għall-Korp tal-Pulizija qal li dawn l-ispezzjonijiet fit-toroq kienu koordinati mill-Korp tal-Pulizija bl-assistenza ta' uffiċjal ta' Transport Malta. Intqal li dan l-eżerċizzju ta' spezzjonijiet fit-toroq mhux se jieqfu fi tmiem il-festi tal-ewwel tas-sena, iżda se jibqgħu għaddejjin tul is-sena kollha bidan li f'Malta u Għawdex ikun hawn toroq iżjed siguri.